If Borg Bonello hija waħda mid-deputati żgħażagħ za tal-Partit Nazzjonalista u kienet hemm fil-ġlied kbir li nqala bejn il-fazzjonijiet differenti tal-partit. Iżda mal-mikrofonu ta' One News biss li m'għandix tikkumenta mistoqsija jekk kienx inkwetata b'dan il-ġlied kbir li nqala Iv Borg Bonello weġbitna biss no comment. Onor Evoli, inkwetata bil-ġlied li hemm fil MZP bħalissa. Mistoqsija inkwetata bil-ġlied li hemm fil-Palissa No comment. L-istess għaltinna meta saqsejnija ma li ma fazzjoni ta' għamil. Ma li ma fazzjoni ta' għamil inti? Mux għatajt xej? komment. Kienu li zvela li lej li, li ġenerali għanwali il-Movement Zaza, Partit Nazjonalista, inqasam f'żewġ fazzjonijiet. Fil-waqt li għal boħra reġo feġġew l-allianzi ta' favur Bernard Grek u kontra Idrin Dalija, din id-darba l gbar sors taġliet u għas-segretarju ġenerali tal-Partit Nazjonalista, Michael Piccinino dan wassal biex nħol u blog block votes ta' dawk li jiridu jibqawem u tal-ġodda li jiridu jaqelawom. Il-ġodda batew minn pressjoni kbira, tant li anke ġew medda u kienem minn irtira l-kandidatura. Wanjus news vela e-mail indbatet u li f'jantqal li kienem bidla fil regoli tal-elezzjoni. L-e-mail me bowta l-kap tal-Kommissjoni Elettorali, l-Avukat Peter Fenek, tajtu li membru mill blog vote tal-ġodda ġi intimidat u mattieħdu l-ebda passi minn minn għamel, it-teddit u l-bullying. L-agġirja tal-Partit Nazzjonalista u l-fazzjoni ta' Piccinino ġi deskrit bħala mhux aċċettabbli f'demokrazija u jisqanqas anqas f'partit li għajt li u demokratiku.